Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. It-tnejn filgħodu f'San Ġwan ingħatat l-aħħar tislima lill-eks Ministru Laburista Edwin Grech. Il-Professur Edwin Grech miet l-erba' li għadda fl-età ta' 94 sena. Huwa serva bħala Ministru għall-Ħarsien Soċjali fil-Gvern Laburista tad-disajnijiet u għadda minn martirju wara l-qtil ta' bintu Kerin bitra bomba f'Diċembru tal-1977. Nhar is-Sibt li għadda l-eks Ministru Laburista ingħata tislima wkoll f'ċerimonja reliġjuża fiż-Żebbu Ċawdex skont ix-xewqa tiegħu. Huwa kien għex f'dak ir-raħal għal bosta snin. Il-Professur Grech beda l-aħħar vjaġġ tiegħu b'korteo funebri li għall-ħabta tad-9 ta' filgħodu waqaf quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn ingħata tislima minn membri tal-amministrazzjoni tal-partit. Il-President tal-Partit Ramona Attard poġġiet kuruna tal-fjuri fuq it-tebut. Wara huwa tieħed lejn il-Knisja Parrokjali ddedikata lil Madonna tal-Lourdes f'San Ġwan fejn hemmhekk ġiet iċċelebrata l-ħajja tiegħu permezz ta' qudiesa preżenti kadavre. Għal din iċ-ċelebrazzjoni attendew diversi persuni li kienu qrib tiegħu bħala professjonist, politiku u ħabib. Il-qudiesa għaddisa l-Viagru Episkopali għad-Djakonija il-Monsinjur Charles Koldina li fl-omelija tiegħu għamel eloġġju dwar il-kwalitajiet li kienu jikkaratterizzaw lill-Professur Grech fil-ħajja tiegħu, kemm dik privata kif ukoll dik pubblika. Fost il-kwalitajiet li Edwin Grech kien imżejjen bihom kien hemm il-prinċipji sodi li kienu jsawruh. Huwa kien bniedem rett u organizzat, iżda ma kienx ifittex li jidher u kien jagħmel l-affarijiet minn qalbu għax kien iħoss id-dover. Il-Monsinjur Koldina nnota wkoll il-professjonalità li kien jaħdem biha filwaqt li tkellem dwar kemm kien sensittiv għat-tbatija ta' min kien ikollu qudiemhom. Fil-fatt kien jara li ma jkunx hemm tbatija f'ħadd ieħor, anki meta kien jara t-tbatijiet fil-persuni l-oħra, speċjalment anki fil-qasam tiegħu tal-ġenoloġija, kemm kien bniedem li jara li jsalva l-ħajja, li jagħti l-ħajja lil ħadd ieħor. U kien verament kontinwament hekk moħħu li l-bniedem ma jħallehx ibati. Il-Professur Grech kien ukoll aċċana t-tagħlim biex itejjeb lilu nnifsu iżda wkoll b'sens altruist lil ta' madwaru. Din il-kwalità ġarra wkoll miegħu fil-ħajja pubblika, mod speċjali meta serva bħala Ministru għall-Ħarsien Soċjali. Għaliex kien bniedem li jara li jixtieq itejjeb madwaru, jagħmel differenza bit-tajjeb tiegħu. Il-bambin sejnu bdoni li seta' jagħmlu dan, li seta' joffri madwaru fis-soċjetà tagħna xi ħaġa sabiħa bil-kwalitajiet tiegħu. Fl-omelija tiegħu, il-Monsinjur Koldina ma naqas milli jinnota l-episodju iswed fil-ħajja personali tiegħu, dak tal-qtil ta' bintu Kerin. Madankollu minkejja n-niket li dan l-episodju ġab miegħu huwa xorta waħda baqa' jippersevera u jattwa l-kwalitajiet sbieħ tiegħu għall-benefiċċju ta' kulħadd. Monsinjur Koldina qasam aneddotu li tixed l-imħabba li kellu ta' missier lejn bintu Kerin hekk kif wara mewta kien isib faraġġ fiha. U kienet sabiħa ħafna li l-Karin pers li kien ħabba ħafna u kienet verament batija kbira. Għalih mew tagħha kien imur dan kull nhar tas-Sibt, kull ġimgħa, imur fuq il-qabar tagħha hemmhekk u jgħaddi ħinijiet twal fil-kwiet magħha. Fil-fatt huwa kien joqgħod jitkellem ma' bintu filwaqt li kien isib refuġju fiha, anke saħansitra jaqsam il-problemi tiegħu magħha f'dan il-ħin. Il-Professur Edwin Grech kien ukoll bniedem reliġjuż u kien ukoll ifittex direzzjoni spiritwali dwar ix-xogħol tiegħu. It-tabut ta' Edwin Grech kien trefa mill-aktar eżis tiegħu hekk kif il-Knisja dwiet b'ċabċib b'turija ta' rispett u tislima xierqa lejn il-ħajja li għex. Momenti wara tmiem tal-qudiesa, l-istess kwalitajiet li kienu nnotati waqt l-omelija qasmuhom magħna wkoll uħud minn dawk li attendew għal din iċ-ċelebrazzjoni u li kienu jafu lil Edwin Grech minn perspettivi differenti. Bniedem
tal-affarijiet tiegħu bniedem mill-iktar ġentili jagħmel l-affarijiet ċertu serjetà fil-professjoni. Bħala raġel ta' veru, gentleman. Sar Ministru tal-Servizzi Soċjali fejn reġa' wettaq il-qalb kbira li kellu bħala tabib, issa bħala Ministru tas-Servizzi Soċjali taħt Gvern Laburista. Nibqgħu niftakruh b'imħabba kbira x'hu kien dejjem il-gynecoloġist tagħna plus illi l-kuġin tagħna b'imħabba kbira. Nibqa' niftakru bħala bniedem onest f'xogħlu u li ma jibdel il-prinċipji tiegħu mhux skont ir-riħ. Ġifieri f'sens tibqa' hekk bniedem ta' qalb kbira